Hemm bżonn li jissaħħu l-istrutturi ta' pajjiżna sabiex nevitaw it-tilwim industrijali li qed iħalli impatt fuq l-istudenti. L-edukaturi għandhom jieħdu dak li verament ħaqhom. Dak il-messaġġ ewlieni tax-Shadow Minister tal-Edukazzjoni Justin Schembri kif ukoll tax-Shadow Minister għad-Dialogu Soċjali Ivan Castillo waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret it-tnejn filgħodu quddiem l-Emcast ta' Raħal ġdid. Justin Schembri fakkar il-Partit Nazzjonalista repetutament afferma l-importanza l-edukaturi nataw rispett bil-fatti u mhux bid-diskors dan apparti li l-għalliema għandhom ikollhom kundizzjonijiet xierqa. Huwa saħaq li l-Gvern ta' Roberta Bela qed ikompli jixxaħħaħ mal-edukaturi hekk kif għadhom għaddejjin id-diskussjonijiet b'rabta mal-ftehim kollettiv, diskussjonijiet li issa ilhom ikaxkru għal wisq tul ta' żmien. Dan fil-waqt li jaċċenna għal fatt li l-istrutturi ta' pajjiżna għandhom bżonn jissaħħu bilan l-entitajiet varji ma jispiċċawx fil-mwima industrijali kaġun ta' dan iddew minn kollu. Sfortunatament matul dawn l-aħħar ġimagħtejn kellna nirrikorru għal diversi konferenzi tal-aħbarijiet minħabba il-fatt li l-ftehim kollettiv tal-Emcast kif ukoll tal-Università u wkoll ftehim kollettiv relatat mal-edukaturi b'mod ġenerali baqa' jgħaddi minn perjodu għal ieħor mingħajr ma jkun iffinalizzat. Nirrikonoxxu illi il-direttivi fl-Emcast hawnhekk ġew irtirati u għal daqstant allura nirringrazzjaw lil Malta Union of Teachers illi għarfet il-bwan sens sabiex l-istudenti ma jibqgħux jiġu ippreġudikati f'dan il-perkors kollu tal-ftehimiet. Min-naħa tiegħu Ivan Castillo qal li preżentament fl-Industrial Relations Unit hemm biss żewġ ħaddiema u allura dan ifisser li hemm biss żewġ impjegati li qed jiddiskutu f'isem il-Gvern f'diversi negozjati u allura huwa saħaq li dan id-dipartiment għandu jingħata r-riżorsi kollha meħtieġa sabiex ikun jista' jaħdem b'mod effiċjenti u jkun evitat dan id-dewmien kollu fin-negozjati. Hemm il-ħtieġa sabiex naraw illi din l-Industrial Relations Unit tissaħħaħ bir-riżorsi li għandha bżonn sabiex ma naslux f'sitwazzjoni fejn meetings jittawlu, fejn risposti ma jingħatawx u ovvjament dan iħalli fidejn, jispiċċa fidejn unions illi jkorbu biex ikollhom risposti anki ġieli xhur sħaħ biex imbagħad ma jkollhomx alternattiva ħlif illi jirriferu għal disputes industrijali. Intant fid-dawn ta' dan kollu l-Partit Nazzjonalista kommess li jkompli bil-ħidma tiegħu sabiex jara li jitjiebu b'mod sostanzjali l-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-edukaturi fuq il-livelli kollha bilan li jkunu inċentivati aktar professjonisti biex jitlu għal dan l-impenn kruċjali għal futur ta' tfal. Dan huwa possibbli permezz ta' żieda sostanzjali fis-salari, miżuri li jtejbu l-bilanċ bejn il-familja u l-professjoni, kif ukoll inċentivi li appoġġjaw it-taħriġ professjonali kontinwu. Dan fil-waqt li hemm bżonn li jiddaħħal qafas li bih ikunu jistgħu jkunu ngaġġati aktar LSEs b'kundizzjonijiet aħjar.